Aħna favur illi ħadd ma jibqa' lura. Għalina dan mhux slogan imma twemmin fundamentali. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tnej fil-għaxija fil-Parlament fir-replika għall-Baġit. Aħna favur li ħadd ma jibqa' lura. Għalina dan mhuwiex slogan imma twemmin fundamentali. Dan huwa ħsieb politiku żviluppat mill-Partit Nazzjonalista li dejjem kompla jtejjeb il-kundizzjonijiet ta' kulħadd, inkluż ta' min huwa dajjef, ta' żgħir, ta' dawk li s-soċjetà għandha bżonn tgħin. Bernard Grech sostna li ma nistgħux bħala pajjiż inħallu l-għoli tal-ħajja jkompli jħalli l-impatt devastanti li qed ikollu u nħallu l-persuni vulnerabbli fis-soċjetà tagħna għal rieħhom bi gvern li jibqa' ma jieħux azzjoni konkreta. Għaldaqstant huwa spjega li l-Oppożizzjoni qed tipproponi li jiddaħħal mekkaniżmu ġdid kif jitkejjel il-ġid f'pajjiżna. Indaħħlu mekkaniżmu ġdid ta' kif jitkejjel il-ġid f'pajjiżna li ma jkunx biss determinat mill-indikaturi ekonomiċi bħal prodott gross domestiku, iżda jkun kompost minn firxa ta' indikaturi li jkejlu l-benessiri tas-soċjetà u tal-komunitajiet tagħna. Bernard Grech insista li l-Partit Nazzjonalista jemmen illi għandu jsir investiment fil-kura primarja tas-saħħa u sensiela ta' ċentri ta' speċjalizzazzjoni. U għasaħ illi gvern preżenta wedi riċiklati bħal bini tal-isptar ġdid tal-kura psikjatrika kif ukoll ħeba u njora wedit preċedenti bħal Mother and Child Hospital waqt li għadu jippompja l-miljuni tal-euro l-Stewart Healthcare. U mhux hekk biss. Issa niskopru li fil-budget naqqas l-infiq fuq il-manutenzjoni tal-apparat li jintuża fl-isptar Mater Dei. L-apparat li jintuża fl-isptarijiet tagħna huwa essenzjali biex kif qal il-Ministru fid-diskors tiegħu nissalvagwardjaw is-saħħa u s-sigurtà tal-poplu Malti u għawċi kollu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li l-edukazzjoni ma tistax tibqa' biss dik akademika iżda li l-istudenti jikbru f'ċittadini attivi dan fil-waqt li saħaq illi l-ambjent huwa verament għal qalb il-Partit Nazzjonalista. Irridu infrastruttura ġdida għal ġenerazzjoni ta' enerġija alternattiva u rinnovabbli mix-xemx, mir-riħ u jew mill-mewġ li jħallu l-inqas impatt ambjentali u fuq l-estetika ta' pajjiżna. U qal li l-forzi tal-ordni għandhom ikunu autonomi b'kundizzjonijiet ta' xogħol aħjar fil-waqt li insista li għandha tiġi indirizzata l-problema tat-tul eżaġerat tal-proċessi fil-qrati. Intant Bernard Grech insista kif dan il-gvern nesa kollox lil lawċin bit-tnaqqis ta' 11 miljun euro f'investiment għal familji l-anzjani u żgħażagħ ħawċin b'diversi wedid ripetuti jew injorati. Laqstant huwa saħaq illi biex verament għawdex ikun verament imħares hemm bżonn tmexxija reġjonali. U min jista' jagħmel dan jekk mhux lawċin stess kunsill reġjonali, aħna nemmnu fil-kunċett ta' Għawdex Gżira Reġjun u rridu li dan ikun il-mudell li nadottaw. Aħna nemmnu rridu li fil-prattika l-prinċipju nipprattikaw il-prinċipju tas-sussidjarjetà. Matul id-diskors tiegħu Bernard Grech sostna li dan kien budget li ma ndirizzax il-problema ta' traffiku, it-tniġġis fl-ambjent, in-nuqqas ta' infermiera, il-fatt illi żgħażagħ iridu jitilqu minn pajjiżna għal dejjem, pajjiżna mifni bit-cheap labor fil-waqt illi għandna aktar minn 100,000 persuna, kwart tal-popolazzjoni Maltija f'riskju ta' faqar. Huwa għalhekk illi qed jibqa' jinsisti fuq kwalità ta' ħajja aħjar. Nemmnu f'kull persuna il-bniedem jibqa' fiċ-ċentru fil-ħsieb tal-politika tagħna għax aħna nemmnu fik u f'Malta u f'Għawdex għax nemmnu li int għandu jkollok il-kwalità tal-ħajja li tixraqlek għalhekk nibqgħu impenjati flimkien maqudin għali biex dan inkunu nistgħu inwettqu. Francesco Catania, għal Net News.